Għandhom di tradizzjoni fil-festa, waħda mit-tradizzjonijiet bħal m'hemm tradizzjonijiet oħrajn. L-Sinjur li tkellem hemmhekk nixtieq ngħidlu li iva il-festi jiġbdu nies lejn Ġesu Kristu għax min imur fil-funzjonijiet tal-Knisja jitgħallem fuq l-għamlu l-qaddisin biex nimxu fuq il-passi tagħhom ħanaslu għand Kristu. U nistiednek tmur u tarhom u tismagħhom il-funzjonijiet fil-Knisja biex tkun taf kemm il-festi jattiraw nies li jittallim li għallimna San Pawl fuq Ġesu Kristu u l-qaddisin l-oħrajn kollha. Sewa, issa l-aħħar ħaġa li xtaqt nagħmel il-festa aħna milux laqda tagħna tal-armar sar għamlet seminar li semmitu il-vetrina tagħna l-Maltin. U dak huma l-vetrina tagħna l-Maltin. U dak kollu li jsir fihom qed juri l-kapaċità tagħna, qed juri kemm aħna poplu li nafu nkunu spiritwali u nafu niċċelebraw ukoll. U għalhekk għandna niqpaw il-qudiem innaqfuhom biex inkomplu ingawduhom. L-aħħar ħaġa semmit il-wirja li se ssir tal-armar fil-Powerhouse, nħeġġeġkom biex tattendu u min irid jesebixxi, u propju l-lejla wkoll fetħet wirja interessanti ħafna fil-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu fejn hemm minjaturi ta' statwi proċessjonali li ssirilhom festa, hemm numru sabiħ hemmhekk ħeġġeġkom biex tmorru taraw. Mit-12 sa 3 ta' April. Sa 3 ta' April hija fil-Mużew tal-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu. Mela dit ħalli li hawnhekk ħalli l-ġimgħa dieħla nkunu nistgħu wkoll intuha promozzjoni. Godfrey. Bdejtin u sa nagħlaq jien. Nixtieq nagħlaq bi fras wieħed jiena nemmen li l-festi joffru l-isbaħ mument ta' kull lokalità u ta' kull parroċċa. Grazzi ħafna. Mela ħbib tiegħi. Jiena nirringrazzja lil kull mimxi mod jew ieħor ta' semu f'dan il-programm, nirringrazzja lil panel, grazzi lil Salvo Mallija, lil Lawrence Farrugia, Dr. Godfrey Farrugia, Mario Coleiro, Joe Teuma, grazzi wkoll anke l Dun Anton Guder tal-li ma ġiex. Issa kien tqal xi ħaġa li ma ġbitux m'għandux dritt tar-risposta għax hu ma ġiex u mhux jien ma stedintux, jistedintu. Però qabel immur nixtieq ngħid xi ħaġa dak is-Sinjur għax semmi lil San Pawl. Poġġi bil-qiegħda żejt dik ta' xarajn poġġiet bil-qiegħda. Jien ortat naqra ma' San Pawl ta' jien dejjem nispiċċa fuq not umoristika. Daġi hawn ħad daqqa tajba ma' blata ma nafux fejn għadna kux il-melli ħadu San Pawl il-baħar. Salva tela l-art libbisnieh ixxuttajnieh żammejniħaw 3 xhur u 3 xhur żammejniħaw. 3 xhur. Ġifieri biex tax-xaqa kif jgħidu neħħal filenu mill-lifa u tefa' fil-nisa tagħna. Stenna ma naqbilx jien li jagħmel hekk jiġifieri u telaq. U meta telaq da kiteb qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Rumani. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Efesin. U bat ittra l kulħadd. Iwaxxija tellilna laqas postcard ma batilna. Żammejnaħu 3 xhur. Niltaqgħu magħkom nhar il-ġimgħa niddiskutu ma' John Dalli 218-21477 affarijiet tagħna jawguralkom il-lejl it-tajjeb. Ciao. Affarijiet tagħna ġie mwassal lilkom minn
MNZ Marketing Limited.